Ninsabu hawnhekk ġewwa ħal-qormi eżattament fl-akwati tal-Kamra tan-Nar ta' San George. Ftit metri bis-silbot warajna il-post li spiera li ħasdet il-ħajja taż-żagħżugħ ta' 17-il sena Charlon Borġ. Ftit minuti ilu dalgħodu kienet ukoll għaddejja inkjesta maġisterjali li qiegħda tipprova tistabilixxi il-mewt ta' dan iż-żagħżugħ kif ukoll issa li missieru jinsab ukoll fil-periklu tal-mewt. L-inċident seħħ l-ħabta tas-satejn ta' wara nofsinhar meta Charlon Borġ u missieru George kienu qed ibattlu xi materjal fi spiera viċin il-Kamra tan-Nar ta' San George fl-akwati magħrufa bħala tal-Bonġ. Mill-ewwel investigazzjonijiet li saru, jidher li meta kienet ibattlu dan il-materjal waqgħet it-tappiera ġol l-ispiera u Charlon niżel għaliha. Meta missieru George ra li Charlon ma tfaċċax lura, niżel ġol l-ispiera sabiex jagħtih l-ewwel għajnuna u tnejn inqabdu hemm. L-ewwel persuna li ndunat b'dak li kien ġara kienet Charlon li kienet ftit metri l-bogħod. Wara intalbet l-għajnuna tal-persuni li kienu fil-Kamra tan-Nar ta' San George li jgħenu lil Charlon biex jinżel fl-ispiera. Charlon miet ftit tal-minuti wara u missieru George għadu jiġġieled tal-ħajtu fit-taqsima tal-kura intensiva. Ir-raħal ta' ħal-qormi tbikkem b'din it-traċedja u l-ġimgħa kulħadd qam jitkellem dwarha. Nhar is-sibt fil-fatt konna se nħorġu ħammurru ħabba l-birthday tiegħu għaliex nhar it-tnejn kien ħajrab 18. Kien ukoll ħabib kbir tiegħi kuljum flimkien il-kelma. Kolli bżonn xi ħaġa dejjem lilu kont ngħid. Charlo għat-tip ta' bniedem illi jekk jaf li għandek bżonn xi ħaġa mill-ewwel ħajjiġi. Jiġri tħares leħ dejjem tikkoraġġ. Meta taħseb li kollox qiegħed ħażin jgħidlek isma' hekk u hekk ħanagħmlu hekk. Kien jieħu inizjattiva u speċi kien żgħażagħ l-oħra jieħdu eżempju tiegħu għax kien tifel veru ħabrieki. Ftit minuti wara li xterdet l-aħbar tat-telfa ta' Charlon, il-paġna tiegħu fuq il-Facebook intliet kollha messaġġi. Maħna ser ninsew qatt, il-memorja tiegħek ser tibqa' magħna għal dejjem, qalulu sħabu l-kollegi tiegħu. Charlon mitħla sew tal-ħajja kulturali f'ħal-qormi xaru nofsilu laqqa lil One Use f'shelter fil-pjazza. B'dawn il-kliem Sergio Aġus sellem il-memorja tal-ħabib tiegħu Charlon, il-bniedem ħabriki u b'qalb tad-deb. Għalli inti jismek Charlo, kont narak taħdem fl-armar. Daqshekk rajtuni naħdem għal-festa. Għax ninsabu imbedin. Imma xorta nibqa' narakom fejn missierna il-ħanin.